Aktar minn 135,000 metru kwadru ta' art ekwivalenti għal 600 plot ta' appartamenti se jkunu qegħdin jiġu riġenerati fi spazji miftuħa. Dan kollu se jkun mifrux fuq 4 proġetti ta' riġenerazzjoni u afforestazzjoni ta' importanza nazzjonali fil-Fgura, Bormla, Baħar Iċċaq u Birsabbuġa. Dan l-investiment se jkun qiegħed ifisser li fuq 3 snin mill-2022 sal-2024 pajjiżna jkollu il-fuq minn 325,000 metru kwadru ta' spazji miftuħa ġodda u riġenerati. Dawn il-proġetti tħabbru għad konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta Ġusta u se jkunu implementati mill-Aġenzija Project Green. Fil-fatt kien il-kap eżekuttiv ta' din l-Aġenzija Steve Ellul lil nota li 2 minn dawn l-4 proġetti se jkunu qegħdin isiru fiż-żoni li huma fost l-aktar urbani f'pajjiżna. Sabiħ ukoll li naraw parks bħal dawn fiż-żoni l-aktar urbanizzati. Ġewwa l-Fgura u anke ġnien Kottoner, ġewwa l-Kottonera ser naraw 100,000 metru kwadru ta' spazji miftuħa li se jkunu qegħdin igawdu n-nies. Id-daqs biex kulħadd jifhimni daqs darbtejn il-picnic area ta' Taqali propju ġewwa l-Fgura u ġewwa l-Kottonera. U għannota kif apparti x-xogħol tanġibbli fuq il-proġetti se jkun hemm allokazzjoni wkoll fuq installar ta' sistemi ta' manutenzjoni u anke solverjanza tal-proġetti infushom. Dawn il-proġetti jingħaqdu mal-estensjoni li se tirdoppja l-art tal-Park tal-Familja f'Benajsa Birsabbuġa li nfetaħ din is-sena u l-proġett f'Baħar Iċċaq li se jkun qiegħed jinkludi fost l-oħrajn żona għal picnics. Il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli saħqet li dawn l-ispazji se jservu biex ikomplu jintlaħqu l-aspirazzjonijiet tal-poplu Malti Wawċi permezz ta' livell ta' għajxin ogħla. Dan il-budget ra li alloka ħafna iktar mid-doppju li allokajna s-sena li għaddit fejn jidħlu spazji miftuħa. Kollox hemm allokazzjoni ta' madwar 33 miljun euro biex naraw li konna aktar ġonna, aktar spazji miftuħa f'pajjiżna. U hekk ser nibqgħu naħdmu matul is-sena d-dieħla u anki fis-snin ta' wara. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet spjega kif il-Fondi Ewropej jimxu id fit mal-fondi nazzjonali ivvutati fil-baġit tas-sena d-dieħla u bekk l-allokazzjoni tagħhom ukoll se tkun qed tirrifletti l-politika tal-Gvern li qed tagħti dejjem aktar importanza lil-qasam ambjentali. Bonnet ħabbar investiment addizzjonali ta' 10 miljun euro ta' fondi Ewropej fil-qasam ambjentali. Huwa importanti immens għax il-fondi Ewropej aħna ma ħarsux lejhom bħala fondi separati mill-fondi nazzjonali. Aħna għandna kejk sħiħ nazzjonali li magħmul mill-fondi nazzjonali u l-fondi Ewropej u bihom il-Gvern jipproġetta mbagħad fejn se jkun l-investimenti tiegħu. U bħalma ċċara l-viżjoni l-Prim Ministru permezz tad-diskorsi li jagħmel it-tlieta li għaddiet, inti tara wkoll kif l-ambjent se jieħu id-dimensjoni importanti immens f'dak kollu li huwa x-xogħol tal-Gvern.